Il-ħadd se jkomplu l-attivitajiet brabta mat-tema magħżula għall-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali Malta Ottimista. Dan permezz ta' attività politika taħt it-tinda, indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat fl-10:30 ta' filgħodu f'Witilajn. Matul il-jum tas-Sibt żorna l-aħħar preparamenti li kienu għaddejjin biex tittella t-tinda fi triq ix-Xatt ħdejn il-Knisja Parrokjali ta' Sant'Anna. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis. Nis kollha li din tkun attività importanti f'affarijiet li bħalissa għaddejjin fil-pajjiż għalhekk inħeġġu lil dawk in-nies li tisegwuna biex għadha jkunu magħna u nagħtu appoġġ il-Prim Ministru u l-Gvern għada fl-10:30 Witilajn. Witilajn jinsab fuq fom kulħadd, hekk kif ġibet l-attenzjoni lejh wara li tħabbar l-investiment edukattiv tal-American University of Malta u dak tal-Park Nazzjonali. Investimenti li se jagħtu dera ġdida lil Witilajn wara li n-nofsinhar ta' Malta tħalla mitluq jew intuża biss għal proġetti li jniġsu.